F'ġunju li għadda, Malta kella l-inqas rata ta' minn fost il-pajzi kolla imseħbin fiż zona Oro bi 3.1%. Dan konfermat minn ċifri tal offiċu tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. Minn barra li prattikament dan u wieħed mill-inqas livelli storiċi għal pajjiżna din ir-rata lokali jinqas minn dik tal-medja ta' zona Oro li ta' 6.5%. Flimkien ma' Malta bl-inqas rata ta' għat fiż zona Oro, hemm Slovenja fil-waqt li jsegwu il germania bi 3.4% u l-Olanda bi 3.6% blak barra fost il-pajzi fil-zona uro jem bi 11.5% jo kważi t-let darbit dik ta' Malta waqt li l-Greċja u l-Finlandja kellhom it tieni u t-tilet l-Ola rati rispettivament ċifri tal-Eurostat u ma l-akħar min sensila ta' rizultati pozittivja l-pajzna fl rat inqas livelli storiċi anke jekk danseħ fl arzminijiet tasfidi internazzjonali bil-pandemija tal-Covid-19 u l-gwerer fl-Ukrajna u l-Fat Nofsani.